B'investiment ta' 15 miljun euro tħabbret skema sabiex in-negozji ikollhom inċentiv sabiex jinvestu f'apparat li jnaqqas il-konsum tal-enerġija permezz tużu ta' enerġija rinovabbli. Din l-iskema li se ddum sal-aħħar tas-sena 2022 budget annwali ta' 5 miljun euro tħabbret waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri u l-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia. Huma spjegaw kif in-negozji jistgħu japplikaw online fuq is-sit tal-Malta Enterprise jekk ikollhom proġetti b'minimu ta' 10,000 euro. Permezz ta' dawn il-proġetti, in-negozji żgħar se jkunu qed jibbenefikaw minn għajnuna ta' 50%, negozji medji se jibbenefikaw minn għajnuna ta' 40%, filwaqt li kumpaniji kbar se jibbenefikaw minn għajnuna ta' 30%. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal kif din l-għajnuna hija lil mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Qal kif din l-għajnuna qed ħares lejn il-futur tan-negozji Maltin sabiex wara li tgħaddi din l-imxija in-negozji ikunu aktar b'saħħithom. Gvern qed jagħmel minn kollox biex ikompli jassisti ħalli nkomplu ikun hemm minn dan l-investiment. Sabiex wara l-pandemija ikonna pajjiż iktar effiċjenti, iktar b'investiment dik li ngħidulu green investment u iktar allura anke nilħqu il-miżuri ambjentali, il-miri ambjentali tagħna bħala pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia qal kif in-negozji madwar il-pajjiż jużaw terz tal-enerġija u spjega li din l-iskema se twassal għal protezzjoni ambjentali għaliex se jkun hemm inqas tniġġis u aktar effiċjenza. Irridu nassiguraw li jkun hemm security of supply ġewwa pajjiżna, imma fl-istess ħin l-użu ikun mhux biss effiċjenti biex jużaw inqas enerġija, imma il-fondi eventwalment jibqgħu fidejn in-negozji, fidejn il-manifattura, ħalli huma stess ikomplu jinvestu f'apparati ieħor, fi proġetti oħrajn u anke joħolqu l-impjiegi.